Predaturi, ħahwa, ħbib, familja ta' River of Love, madwar Malta u Għawdex, nilqakom il-lejla għal ġewwa River of Love, il-lejla għanna kellim, raġel tal-mulej, ibni fil-fidi, halleluja, parti mill-familja ta' din id-dar River of Love, Altin Costa ejja law zieħbi, halleluja, Altin Costa, inna nafu l-xuxin kemm inna, my brother? Inna nafu l-xuxin issa over 15 years. 16 sena. Wow, praise God. Mid-2005, naħseb, 2005. Gloria l-mulej. Infatti, meta nizel u daħal fis-salt najna kont hemmhekk bħal xejdu la il-midwife. Bħal meta jitwilet tarbija u l-midwife tejn u jitwilet. Ovvjament twilet mill-Ispiritu Santu, imma jiena kont bħal midwife hemmhekk qed jitwilet. Insomma, anyway, il-qawel dan ir-raġel tal-mulej. Halleluja, u rċivu l-kalma tal-mulej. Halleluja. Grazzi mulej. U ma memorji sbieħ li tibqa' toss iva kien wieħed mill-witnesses ta' meta jentajt nħajtil il-mulej dikinhar. Kien is-16 ta' Jannar tal-2005 kien hemm ukoll uħti Mirjam ukoll dikinhar, grazzi Ġesu. Memorji sbieħ li qatt ma tinsax hemmhekk fejn esperjenzajt dawk fil-Bibja li qaskod naf li qedem dawk jisom l-scales li jaqgħu mill-lajnejn ta' Pawlu meta tala fuq Ananajs l-istess tip ta' scales ħassejthom jaqgħu minn fuq għajnejja hemmhekk fejn tajt ħajt il-mulej u qatt ma ħares lura, halleluja. Grazzi Ġesu, halleluja mulej. Nirringrazzja il-mulej l-ewwel u qabel kollox ta' Pastor Gordon, ta' Pastor Mariella li onorawni li selfuni wkoll pulptu biex inkun nista' naqsam dal-messaġġ. Jiena onorat li jiena parti minn dil-familja, onorat li qiegħed parti minn organizmu ħaj, il-ġisem ta' Kristu li huwa ħaj, li huwa qawwi, li miex il-qoddim u mussejjer lura, halleluja, u li hija qed jirrenja fuq dak kollu li jiġi kontrina. Amen. Halleluja. Grazzi mulej, grazzi Ġesu. Halleluja. Ħankompli fuq li ħalla l-pastor fis-saf titqilu li għadha kemm tkellem għalkemm ma kien hemmx l-udjenza għadha kollegata, però l-Ispirtu Santu kien ikkollegat ħafna. Halleluja. Għax fil-fatt l-ewwel ġiex kelmet li jiena ktibt fuq dak ħsieb li għandi x'naqsam magħkom illum bil-grazzja tal-ħanin Alla. Hija li qegħdin fi żmien tal-arbil, halleluja. Qegħdin fi żmien tal-arbil u teżżis li ma bħalu, vera. Verament il-2020 verament kienet 2020 vision u l-vizjoni titijenna bda shaking kollu il-mulej, halleluja. Għax verament waqgħu ħafna veli, waqgħu ħafna distractions u min verament baqa fil-mulej u qed jibqa fil-mulej qed jinduna x'inhuma l-prioritajiet fil-ħajja. Amen, halleluja. Iva, fil-fatt qegħdin f'dan l-arbil u qegħdin f'dan il-trejit u dawk il-frijaj biss li huma mqabda sodi mad-dilja Ġesu Kristu huma dawk li ħajsalvaw, li ħajibqgħu għaddejjin, li ħajibqgħu sodi, amen. Ħajaqgħu iva ħafna frijaj oħra li nitlob li sakemm jaqgħu jibsaħħu ħalli jibqgħu maqudin. U li jekk jkun hemm ħajaqgħu jerġgħu lura għax il-mulej għandu l-qawwa u l-abilità li jengraftja lura. Però iva ħajkun hemm casualties f'dan kollu għax ovvjament inkunu mqarqa minn għalina li qegħdin imwaħħlin imma fl-aħħar mill-aħħar inkunu qegħdin fuq ħajta kif jgħid il-Malti u tinqata mal-ewwel shaking, amen. Ejja mmorru l-aħwa f'Efesin kapitlu 4. Imma qabel nagħmel dan nixtieq infaħħar il-mulej u nirringrazzjah. Nirringrazzjak Mr. Qaddis, ħu fommi, ħu moħħi bħalissa mulej. Għamel lil dan messaġġ mhux ikun just messaġġ tajjeb, imma messaġġ li jolqtilna qalbna tiegħi l-ewwel waħda mulej. U
uħroġna minn hawn mibdulin bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek Missier. Nitolbok Missier Qaddis u Alla tiegħi li kull min qed jisma' kemm li qegħdin hawnhekk u kemm qegħdin ukoll ikkollegati magħna Missier Qaddis permezz ta' YouTube. Nitolbok Missier Qaddis biex tmissna ħalli iva mulej nieħdu deċiżjonijiet. Għandna bżonn nieħdu deċiżjonijiet f'ħajjitna mulej. U ejja nitolbok Missier Qaddis li bil-conviction tal-Ispirtu tiegħek iva kull kelma li tingħat mulej tolqot il-qalb b'tali mod li ma tħallinix kwieti qabel ma nkunu nistgħu niġu divinely enlightened miegħek mulej. Dan niddikjara f'isem Ġesu Kristu Sidna. Amen u amen. Halleluja. Efesin kapitlu 4. Halleluja. Grazzi Ġesu. Ħanibda minn vers 1 sewwa. U hawnhekk Pawlu qed jitkellem. U jgħid inħeġġiġkom jien il-priġunier tal-mulej biex timxu sewwa skont is-sejħa li bija kontu imsejħa. Billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa, bis-sabar taħmlu u tħobbu lil xulxin. Ħabirku biex iżommu spirtu wieħed bir-rabta taslim, ġisem wieħed u ruħ waħda. L-istess kif kontum sejħa għat-tama waħda. Mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed. U missier ta' kulħadd li ju fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Halleluja. Xi ġmil ta' Skrittura. Din biss nistgħu noqogħdu noqogħdu hemm u nomodu fuqha u nerġgħu nirrepetuha. U biżejjed għallum diġà. Halleluja. Kemm sabiħa. Halleluja. L-ewwel ħaġa li qal Pawlu u weħilt naqraħħa u nerġa' naqraħħa hija inħeġġiġkom jien priġunier tal-mulej. U vera wow. U taqlibha u terġa' tiġi wow vera. Halleluja. Halleluja. Kunu bħala bond servants, priġunier tal-mulej. Xi tfisser bond li inti tkun inkatenat mal-mulej. Li jiġifieri ma tistax tagħmel ir-rida tiegħek is-sjed. Imma nagħmel nimxi jekk jimxi hu għax inkella ma nkunx nista' nimxi. Nitkellem jekk jitkellem hu jekk jgħid biex nitkellem. Priġunier tal-mulej. Din konna revelazzjoni taħħadi din biss tbidlilna il-ħajja tagħna ta' taħt fuq. Li aħna m'għadniex kif naħsibha jien, m'għadniex kif nara jien l-affarijiet. Imma ħaninsa kull aġenda li għandi, ħaninsa kull ħaġa li għandi. Imma mhux se ninsa żgur lil dak li qiegħed inkatenat miegħu. Qiegħed inkatenat miegħu bir-rida tiegħi. Qiegħed inkatenat miegħu għax naf li huwa dak li jgħidulu t-Taljan is-salva uomo. Dak li huwa il-life saver. Sewwa jew bil-Amerikani jgħidula d-donut. Dak li jitfawlek fuq l-ilma biex isalvawk. Ġera. Halleluja. Mela dik, jekk toqgħod taħseb fuq dik, u iva l-aħwa nistedinkom, immeditaw fuq il-kelma, tħallu ix taqraħħa u jisa rajt telenovela. Aqra biċċa u ħalli l-mulej kelmek u tista' iva minn frażi tagħmel ġimgħat taħseb fuq l-istess ħaġa u tiftaħ u tesponi fuqha. Halleluja. Moħħna biss biex inwettqu is-sejħa tal-missier jgħidlek ukoll. Din preparata u l-bieraħ tkellimna fuqha. Inti tkellimt fuqha pastor. Wow. Kemm kbir il-mulej. Ejja nkunu moħħna fil-ministeru, fis-sejħa lill-mulej tagħna. Jekk inkunu busy fuq is-sejħa lill-mulej tagħna hekk tanti kbira li ma nkunux busy bodies, moħħna biex naraw x'qed jagħmel ħaddieħor. Amen. Amen. Wow.
moħħna biss biex inwettqu dak li l-missier tagħna f'idejna. Kemm tagħna f'idejna l-mulej? Bl-Ingliż tajt it will serve us a lifetime. Jiġifieri għandna ħajjitna kollha nagħmluha għax dejjem ġej u dejjem jikber u dejjem jekk aħna nibqgħu iffukati, jekk aħna ma nħarsux lura imma nħarsu l-qudiem, amen. Wow. Grazzi mulej. U kif nagħmluha dil-biċċa xogħol? U din hija ċavetta l-aħwa. Umiltà jgħidlek. Dawn iċ-ċwievet daw qed noħduhom minn dawn il-frażijiet mill-vers 1 sa vers 6. Umiltà, ħlewwa, sabar tispellija P-A-C-E N-C-J-A. Paċenzja. Paċenzja. Tħobbu lil xulxin. L-aħħar waħda mill-qofol ta' kollox, inħobbu xulxin. Jekk jien verament inħobb il-ħija, ma noqgħodx nisma' tqasqis fuqu. Jekk jien inħobb il-ħija, ħaneħseb dejjem l-aħjar għalih. Jekk jien inħobb il-ħija, ħanwaqqaf mal-ewwel kull għajdut fuqu. Anke kwa vera. Ħanieqaf. Nirrifjuta li nisma'. U nagħmel minn kollox biex nibnih il-ħija. Ħammur alongside him biex jikber ħija, biex insaħħu l-ħija, għax għandu bżonn dal-ħin, mhux xi ħadd li jpunta subaħleħ, imma xi ħadd li jdawwar idu miegħu. Amen l-aħwa. Umiltà, ħlewwa, sabar u li nħobbu l-xulxin. Dawn huma punti li aħna għandna bżonn, dawn huma basics ta' imma ħafna mid-drabi x'jiġri. Il-basics nintesew ma' żmien. U meta jibdew li huma l-foundations, meta l-foundation jibda jikrekja, x'jiġri? Dak kollu li hemm mibni fuq jibda jxejkja. Amen. Allura rridu mmorru nivviżitjaw, nerġgħu nħarsu lejn il-basics, ħalli nkunu nistgħu nirranġaw il-foundations tagħna, ħalli nkomplu nibnu fis-sod. Amen. Halleluja. Innutaw ħaġa hawnhekk. Is-sejħa tagħna ta' kull wieħed u waħda minna ġifieri, sewwa. Araw naqra di, u iftħu għajnejkom għalija di, u widnejkom iżjed. Grazzi mulej. Is-sejħa tagħna ma hija qatt għall benefiċċju tagħna. Meta inti taraħħa imma biss biex tibni il-ġisem ta' Kristu. Jekk inti tara fejn kienet jitkellem, u jibda jitkellem biex jibni il-ħaddieħor, biex nuru imħabba lil ħaddieħor. Ġifieri meta kienet sejħa, eżatt wara semma biex inti tgħin il-ħuk, biex inti tħobb il-ħuk, biex inti tibni l-ħuk. Qatt ma hija għal gwadan personali. Amen. Dak li id-dinja tippromotija biex inti tkun on top, Kristu jgħidlek minn taħt tal fuq. Kun il-qaddej tal-qaddej jekk tkun l-aqwa fis-saltna tal-mulej. Halleluja. Wow. Ejja ħanomodu l-aħwa. Amen. Grazzi mulej. U mbagħad jgħidlek inħabirku biex inżommu l-imħabba. Inħabirku. Jiġifieri ħanamlu minn kollox. Meta tħabbrek, qed tħabbrek qalbek kollha biex inti żomm l-unità, l-imħabba. Halleluja. Fil-fatt ħajjitna kollha trid tkun infukata biex inżommu dik l-għaqda fil-familja tagħna tal-mulej. Hekk irridu niffukaw ħajjitna, mhux xemm ħażin. Mhux naraw it-tibna fajn hook qabel għax għandek travu li ma jqgħodx fajnejk imma xorta qiegħed. Dak tittaqla l-ewwel. Jekk aħna tinħobbu qed inħarsu bl-għajnejn ta' Kristu, Alla ħares Kristu ħares lejna bil-mod kif aħna nħarsu lejn il-bniedem. Kieku kollha kemm aħna l-infern l-aħwa.
Kiku verament Kristu ħares lejna hekk, kiku qatt jistenna lilna li ngħidu sorry jew nindmu, aħna kollha sejrin l-infern. One way to hell darba. Però le, Kristu x'għamel? Ma qatx ħares lejn id-dnub, imma ħares għalli se nkunu. Ħankunu nerġgħu ħaġa waħda mal-missier, halleluja. Allura xerret sal-aħħar qatra demm, Iva ġi flagellat, ġi sfigurat li laqqas biss jintaraf. Jekk rajtu Passion of the Christ, laqqas dak, it doesn't depict it, ma jurix il-vera kif sar Kristu. Għax jgħidlek laqqas sura ma kienet baqalu fuq. Dak kienet baqalu sura, anka jnejn minnhom kienet tidher, laqqas dik ma kienet tidher. Flagellaw bla sura ġi Kristu tant flagellaw. Dan kollu għax kienet jaħseb fik, kienet jaħseb fija. Kellu ismek f'moħħu dak il-ħin. Kemm hija ħaġa kbira li laqqas biss nifmu l-aħwa. Dik l-imħabba hi. U dik hija l-imħabba li aħna msejħin bħala Kristjani mwildin mill-ġdid. Spiritu qaddis divin msejħin li aħna nħobbu bl-istess mod. Halleluja. Imma kif jista' jkun inħobbek? Għax għadek ma tafx min int fi Kristu. Għax dak li Kristu għamel f'did-dinja aħna kapaċi nagħmluh ukoll hekk tajt l-Iskrittura. U anke kapaċi issa li fejn qiegħed hu li qed fuq il-laħa tal-lemin tal-missier qed tajt l-Iskrittura fl-ewwel Ġwanni 4 tgħidlek ukoll li aħna nagħmluh issa stess. Mela kapaċi tħobb bħalma jħobbu? Iva. Imma rridu nneħħu l-jien min nofs. Dak li suppost sallabna miegħu. Amen. Halleluja. Halleluja. Ekku, il-ħimela. U kif propju vers 12, għax mbagħad ħanaqleb għal vers 12, jgħid hekk Pawlu. Efesin 4:12. Hekk jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu sakemm aħna il-kol isimgħu għanaqadi, naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi. U fl-arfin tal-bniedem talla, insiru isimgħuha raġel mamul fl-aħjar ta' żmienu. Mela kif ngħidu hawnhekk kemm il-darba fuq dal-pulptu. Mela bir-revelazzjoni li hija progressive, li jiġifieri qed tkompli tikber, qed inkomplu narfu. Imma jekk mhux se nkunu umli, jekk mhux se nkunu nimxu bl-imħabba, jekk mhux moħħna li qed nibnu l-ħaddieħor, dik ir-revelazzjoni qatt ma tkun fina. Jekk moħħna iżjed nippuntaw subajna milli nippruvaw naraw kif aħna ħaniġu nixbħu iżjed il-Kristu, hemmhekk maħniex ħajkonna dik ir-revelazzjoni għax aħna nkunu qed nagħlqulu x-xater lill-Ispirtu Santu biex itina dik it-tip ta' revelazzjoni. Mela hawnhekk qed jgħidilna fl-istess Skrittura li biex aħna niġu kompluti, jiġifieri niġu komplit fi Kristu fl-Ispirtu aħna diġà komplit sewwa, imma fit-tiġdid tal-moħħ biex aħna nkonna nimxu skont kif jimxi Kristu bit-tiġdid tal-moħħ, aħna rridu nimxu f'dak li għadna kemm semmejna. Kompassjoni totali, bimħabba li moħħni biss I am busy building the kingdom of the living God. Li jiena l-moħħi biss biex nibni s-saltna talla. Amen. Halleluja. Mbagħad jgħidlek hekk. U hekk iseħħ il-milja ta' Kristu, milja fulfillment ta' Kristu. Halleluja. U ma nkunux aktar trabi mitfuajn lawn u lem u mkaxkra ma' kull riħ ta' talim bil-qerq tal-bniedem. Kemm qed jiġru hekk da' żminijiet. U bl-ingan tagħhom biex iwasslu lil ħaddieħor fi żball, imma waqt li nagħmlu s-sewwa fl-imħabba nikbru f'kollox fih fi Kristu ġifieri. F'dak li hu r-ras li huwa Kristu. Fil-ġisem kollu jsib rabta u laqda tiegħu permezz tal-ekisi kollha li jservuh
skont il-ħidma ta' kull waħda minnhom biex jikber fih innifsu u jinbena fl-imħabba. Ejjew nagħmlu eżami u dan l-eżam għandu jkun ma' kull kelma li nilsnu minn ħalqna. X'għandha tkun? Jiena qed nuri l-imħabba ta' Kristu f'dak li qed ngħid, f'dak li qed nagħmel, f'dak li qed naħseb għax minn hemm rid jibda. Din hija tagħti glorja lill-Alla tagħti qed tibni lil ħija, qed tibni lill-oħti, jekk ħanajt hekk. X'se nagħmel jiena għas-Saltna tal-Alla? Aħna tinsewx Tempju tal-Ispirtu Santu. Mela aħna t-Tempju tal-Ispirtu Santu, ix-xogħol tagħna u l-essenza tagħna huwa li l-isem ta' Ġesu li nigglorifikaw lil dak li aħna t-Tempju tiegħu. Mela daqshekk issa li jien ħa nigglorifika lil innifsi, dak imsallab issa. Daqshekk. Telaq inti ddeċidejt li ssalbu ma' Kristu. Meta tajt ħajtek il-mulej. Issa inti xogħolok biss huwa li inti parti minn dak il-ġisem li ħajjin li s-Saltna tal-Alla tibqa' mixja l qudiem. Amen. Ejja ħajkonna din revelazzjoni, ħanieqaf hawn imma ta' ħanitlob issa. Spiritu Santu, nitolbok li f'dan l-erba' kelmiet li għadna kemm għadna bil-qawwa tiegħek li konna revelazzjoni sħiħa ta' dak li qed jingħad bħalissa mulej. Għax iva ħafna mid-drabi nisimgħu imma ma jidħolx fl-Ispirtu. Għalhekk nitolbok missier li bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek tkellimna ġol fond ta' qalbna ħalli iva missier dal-messaġġ mhux biss nafuh imma ngħixuh għall-glorja tismek f'isem Ġesu Kristu. Grazzi mulej. It-tema tal-lum bdejna b'dik l-introduction, imma it-tema tal-lum li semmejta hija mill-ħalib għall-laħam. Mhuwiex vegan, ma tantx huwa vegan friendly, imma mill-ħalib għal laħam. Sewwa, għax illum f'dan il-mument ta' shaking għandna bżonn nieħdu deċiżjoni serja. F'dan il-mument ta' shaking jew ħanaqgħu fix-shaking, jew ħankomplu nissaħħu. Jew ħanamlu bħal dawk il-branches li ma naqra rieħ u ziffa jinqalaw. Jew ħanamlu bħal dik is-siġra li qiegħda fuq il-kliff fil-blat, infondu l-eruq tagħna iżjed fil-blat ħalli meta jiġi l-maltemp ħanitgħawweġ forsi, però mhux se ninqas. X'inhi d-deċiżjoni tiegħek illum? Għandna bżonn li iva dan ix-shaking huwa ġast preludju għal dak li ġej. Inħossha ħafna di. Li dan biss huwa shaking biex jipprepara lill-arusa. Jekk qed naqgħu f'dan ix-shaking maħniex ħanaslu għal ħajja ta' dejjem l-aħwa. Daqshekk serja. Dan ix-shaking qed jgħinna ħanajt xi ħaġa li forsi x'ismu. Qisu il-vaccine sewwa da shaking huwa l-vaccine għal shaking il-kbir. Ħudu hekk tiżdu tifhmuha. Jiġifieri qed jippreparana, qed issaħħaħna għal min ħajħodha bis-serjetà, qed isaħħaħna biex aħna nilqgħu għax-shaking il-kbir. Għax ix-shaking il-kbir ħajkun hemm ħafna casualties. Ix-shaking il-kbir ħajkun hemm ħafna li ħajtilqu l-fidi. Di mhux jien qed ngħidha, l-Iskrittura tgħidha. Satan will come to deceive even the elect. L-elect min huma? Li huma ta' Kristu. Ħajjiġi biex iqarraq anke mill-mażula. Int mażul, inti ta' Kristu. Però biex inti tkun ta' Kristu trid tagħmel deċiżjoni li timxi fi Kristu. Tlet affarijiet biex aħna neqilbu mill-ħalib għall-laħam.
L-iskritt ħanamel naqra forsi għal min għadu mhux acquainted magħha. Il-ħalib min jieħdu l-ħalib? Il-babies, it-trabi. Għax ikollhom bżonn il-ħalib, huwa tajjeb għalihom. Ħalib ma jistax ittihom il-laħam għax ħajifgaw fih. Daqqas ma jkollhom biex jaqtaw xi kultant. Sewwa, ġifieri ma tistax ittihom il-laħam, tifhem? Imma Kristjan mill-mindu twilet mill-ġdid hemmhekk beda jikber. Da bħal tarbija. Hemm ċertu żmien fejn ħa toqgħod fuq il-ħalib għax għandha bżonn il-ħalib. Però jgħaddi ftit żmien li l-ħalib ma jibqax jissodisfaħħa t-tarbija. Issa l-problema hija di, ħafna Kristjani wara snin sħaħ u naraw issa fl-Iskrittura nibqgħu bil-ħalib. U l-ħalib xi tfisser? Laħ nibqgħu karnali, nibqgħu nieħdu l-istess affarijiet, nibqgħu naqgħu fl-istess affarijiet u qatt ma nimxu l-qudiem. Il-għala għax għadna nkatenati mal-passat, għadna nieħdu pjaċir nitimgħu lill-bniedem l-antik. And what you feed most becomes the strongest. Dak li inti titma' l-iżjed jiġi l-iżjed b'saħħtu. Il-min qed titma' int illum. Il-min qed nitma' jien illum. Amen. Mela tliet affarijiet għadna. L-ewwel waħda rridu nieħdu deċiżjoni. M'għadniex trabi. Irridu nieħdu deċiżjoni, trabi ma jistgħux jieħdu deċiżjoni. M'għadniex trabi. Issa minn għadu jibda hawnhekk, God bless you, għadek tarbija. Però ħanejnuk tikber, ta' ġifieri, m'intix ħad tibqa' tieħu ħalib. Tieħu għal ċertu għandek bżonn ċertu, però dan huwa messaġġ iżjed għal min diġà da il-mulej, esperjenza l-mulej u llum il-ġurnata qed jibqa' jikber fil-mulej. U il-maġġor parti qegħdin hekk illum, grazzi mulej. Però għal min għadu tarbija iva, hemm ċertu żmien fejn inti tittirċievi, tittimbena, però taqax fin-nassa li inti ħatibqa' hekk. Inti ġejt imwieled mill-ġdid għax Alla għandu pjan glorjuż għal ħajtek. Amen, halleluja. It-tieni wieħed mela l-ewwel waħda nridu nieħdu deċiżjoni se nitkellmu fuqha. It-tieni waħda hija dixxilpina. Hello. Dixxilpina. Wow. Kemm ma ddejjaqna dik. Jien follower ta' Ġesu mhux dixxiplu. Għax iddejjaqna d-dixxilpina. Id-dixxilpina tbeżżana. Issa nitkellmu fuqha. 3 hija konsistenza. Many start the race, but few finish it. Konsistenza. Ħafna jibdew it-tiġrija, ftit jispiċċawha. U ftit jispiċċawha sewwa, amen. Il-ħajja tagħna bħala Kristjani għandha tkun riflessjoni ta' dak li aħna nistqarru. Għax l-ar testimonjanza li nistgħu nkunu għad-dinja, u anke l-Kristjani stess, hija li aħna tnajdu mod u nimxu mod ieħor. Il-Fariżej ta' 2020. Eżatt. Ngħidu ħaġa u nagħmlu oħra. Nitkażaw bil-Fariżej, però mbagħad hekk inħassu fil-mera naraw lilna. Fariżej. Ma nistgħux ngħidu li nħobbu lil Alla imma l-aġir tagħna ma jurihx. Dawn huma affarijiet bażiċi ta' għalhekk mill-ħalib ġejjin Allaħam sewwa. Dawn huma affarijiet bażiċi. Però għandna bżonn ninduruhom nerġgħu. Ma nistax jiena ngħid li jiena ta' Kristu u nqasqas fuq in-nies. Ma nistax ngħid li jiena ta' Kristu u hekk kemm hija fil-bżonn ngħidlu just God bless you u ma taraħx iżjed. Bil-God bless you mhux se jkolħuk. Bil-God bless you mhux se jinkoraġġixxi, mhux se jitqawwa ruħu. God bless you iva. Hija mhux qed innaqqas il-barka tal-Alla hawnhekk biex qed niftehmu l-istqarrija just tgħidu God bless you and you don't care. Mal-God bless you rid ikun hemm kif nista' ngħinek. Mal-God bless you rid ikun hemm kif nista' verament inkun jien il-barka li Alla tjuża għal ħajtek. Qed tifhmuni x'inha ngħid, hux vera. Mal-God bless you ma nistgħux ngħidu għax isna nagħmlu isna tiftakar meta kien
ma naf, jinkon nirkab tal-linja. U ħafna nies għaddejjin hekk ara, kif nirkab tal-linja. Kien hemm darba kopja turisti tal-linja l-antiki qed nitkellmu sewwa. Kopja turisti xinraw basħiħ, għax dak iż-żmien kien hemm naqra żjed fidi millum. Kif jafu n-nies. U kif starja taf kif il-gera għaddejjek, insomma, kif dak il-kallu l-kukku għaddejjek fil-gaġġa bil-rix, dak it-tip. U f'daqqa waħda kulħadd kif startja u daw il-ġiex turisti u jiġru mill-bass. Niftakar għadda tal-lum di. Daqalu minn fejn sejrina. A trip with no return. Gloria vele. Ma nistawx najdu t-talba ta' tradizzjoni qabel niklu un bat ġas namlu ek cosmetically. Il-ħajja kristjana miex ek lawa. Ma nistawx nibqaw aħna l-espressjoni tagħna m'għandix tkun ibbażata fuq it-tradizzjoni għax jew kellha rutina għax ili nagħmel hekk. Oqgħodu attenti għax anke ġew jista' jkun rutina. Aw nitqarqu niġu f'livell fejn nitqarqu li għax ġejjin River of Love għax qed nixxierku aħna qegħdin in right standing mal-mulej. Dak fej il-kelma tiskajaħ li inti qiegħed fid-dellu minn għalek qiegħed fid-dawla. Jekk ma inti tkunx 100% li inti committed li tgħix ħajja li tagħti glorja l-mulej. Mhux qed ngħidlek tkun perfett, imma li inti tagħmel minn kollox biex tagħti glorja l-Alla u hekk ħadd iżbalja, ħadd terġa' tqum, ħadd indem, ħadd tgħidlu ħfirli mis-sir qaddis u tini s-saħħa ngħid le u anzi ejni nabborri dak li għamilt. F'isem Ġesu. Glorja l-mulej. Thank you, Jesus. Deċiżjoni, mela, għanibdew fuq deċiżjoni. Kont taf li inti meta twilet mill-ġdid tagħmel ġiex deċiżjonijiet mhux waħda? Tnejn għamilt. Imma ħafna qgħu fuq l-ewwel waħda biss jifqu hemm. Ġiex deċiżjonijiet. Mela inti stqarrejt lil Ġesu bħala Salvatur tiegħek u ħafna jifqu hemm. Imma stqarrejtu wkoll bħala s-sit ta' ħajtek. Min għadu fuq il-ħalib għad għandu l-Ġesu biss bħala s-Salvatur tiegħu. Stqarrih bħala però għadu ma ġiex in terms li hu wkoll għamel deċiżjoni biex ikun Ġesu is-sit inkontrastanti ta' kull area f'ħajtu ta' ħajtu. U hemmhekk fejn irridu niffukaw ħafna minna. Li Ġesu ikollu lordship li jkun is-sit ta' kull area ta' ħajjitna. Issa, dan mhuwiex popolari dan il-dak, żgur mhux xi diskors politiku li qed ngħid bħalissa. Sewwa? Jekk tieqaf fi Kristu Salvatur, tibqa' Kristjan li għandek bżonn il-ħalib u ma timmatura qatt. Bil-periklu serju li terġa' taqa' fid-dinja u meta jkun nadda fil-kelma tgħidlek u jsib id-dar vojta għax terġa' tmort fid-dinja, ħajġib miegħu 7 spirti qawwija minnu u l-ħerba s-seħħ jirrajta quddiem għajnejja mhux darba, mhux tnejn, ħafna drabi sfortunatament. ċaħdu lill-Alla għax waqgħu għall-pressjoni tad-dinja, ma rridux jafu u l-ħerba li ħamel f'ħajjithom l-għadu hija immens kbira. Dawn huma affarijiet reali. L-ħajja spiritwali hija żjed reali mill-ħajja materjali l-aħwa. Billi ma narawiex ma jfissirx li mhix qedaw. Amen? Mela, Lut, kapitlu 5 vers 12. Jgħidilna hekk l-awtur tal-Lut. Tantu hekk li għalkemm issa imiskom sirtu mal-min, teachers, għandkom teħtieġu
li min jaqatkom tridu teħtieġu l-min jallimkom il-ġdid l-ewwel elementi tal-kelma talla. Da l-innat jgħid. Iva l-innat jgħid. Ġejtu fil-bżonn li tieħdu l-ħalib u mhux ikel sħiħ. Vers 13. Issa kull min jieħu l-ħalib ma jifhimx il-kliem tal-ġustizzja. Wow, stanna ftit. Mela, min m'għandux revelazzjoni sħiħa, min jikkritika, għana menna qasajt notaw, min jikkritika dak li ma jistax jifhem, ejja għal konklużjoni jentu. Wow. Ħanerġa' naqraħħax di vera. Eżatt qiegħda. Wow, grazzi mulej. Issa kull min jieħu l-ħalib u ma jifhimx il-kliem tal-ġustizzja, il-kliem tal-ġustizzja. Amen. Għax għadu tarbija. Imma l-ikel sħiħ u tal-kbar. Ta' dawk li biż-żmien huma mdorrija jażlu bejn it-tajjeb u l-ħażin. Il-kbar mhux għax għandu titlu ta' pastor, jew deacon, jew superintendent, whatever. Il-kbar huma li dawk li umiljaw ruħhom. Umiljaw ruħhom u qalhom mhux iżjed jien li ngħix mulej, imma int li tgħix fija Misser Qaddis. Diki. Dawk huma fis-Salt Natalja. Il-kbar huma li jekk jisimgħu xi ħaġa li hija ġejja mill-bniedem Talla u jafu li bniedem Talla għax dak il-bniedem Talla ġabhom għand il-mulej. Jew anke ma ġabhomx tal-mulej, il-mulej qed jużah bil-qawwa kollha. Dawk min qed jisma' joqgħod kwietek ma jistax jifhem xi ħaġa u jarbel il-kelma u jissaqsi u jibqa' jifli. Niftakar f'Nikodemu. Nikodemu kien wieħed mallem. Nikodemu kien jafa l-Iskrittura. Il-Fariżej għax kien bħalu kien dawk malmin kollha, però il-Fariżej kellhom qalbhom mimlija sikrana. U Nikodemu kien bniedem a righteous one. Li mar isaqsi, mar fuq is-sors u beda jsaqsi kif jista' qallu l-Ġesu. Qallu kif jista' jkun jerġa' jitwielet minn ġu fommu. Issa da tgħid li Kristu se tgħid inti all right. Inti taħseb fuq hekk qed nitkellem le bl-imħabba Kristu. Għaxra verament il-qalb li qed issaqsi mhux biex twaqqgħu għaċ-ċajt, imma biex għaxirid għaċċana l-verità. Spjegalu. U għall-ħares ma spjegalux, għax ikun ma nifhmuhiex aħna laqqas. Ġwanni 3. Amen. Hija kollox kwistjoni ta' attitudni. Il-kbir fis-Salt Natalla huwa l-umli. Il-kbir fis-Salt Natalla huwa li le ma jinteressawniex il-promotions. Imma kien nara l-ħija aħjar minni, I rejoice. Jekk nara l-ħija li nbena, jekk nara l-ħija li nħeles, ħanifraħ miegħu, ħankun hemm miegħu, u jew forsi jekk waqa' ħankun l-ewwel wieħed li ħanejnu jitla'. Daku. Li qed timxi daku l-kbir fis-Salt Natalla. Il-kbir fis-Salt Natalla huwa l-ikbar għaddej. Li mhux qed tifittex it-titlu jew il-pożizzjoni, imma tifittex kif ħajibni s-Salt Natalla. Il-min ħanejn illum, mulej, orini, il-min ħanejn, il-min ħanibni, il-min ħanfittex biex ninkoraġġixxi. Bid-donijiet lill-mulej tak, li huma ħafna, iżjed milli qed taħseb int. Halleluja. Mela kemm hija ċara ma nifhmux il-kliem tal-ġustizzja għax għadek qed tisqi fuq il-ħalib.
Għax ma tistax tajt jekk hux medium jew well done il-laħam, jekk inti għadek qed tixrob ħalib biss. Kif tista' tiġġudika dak li qed jgħid bniedem jekk inti għadek qed tixrob il-ħalib? Kif tista' tajt jekk il-laħam hux tajjeb jekk inti għadek biss toma ta' ħalib bħalek? Kif tista' tajt li dak hija dottrina ħażina jekk int m'għandenjajtx ruħek b'mod qumli taqra l-kelma, tfittex il-kelma u mhux inti qed timxi fuq stereotype jew fuq xi hearsay minn xi ħadd ieħor jgħidlek li dik hekk u hekk u bqajt fuq dik biex inti tkompli tkebbar il-lanżita ġo qalbek. Aħfrinna mulej. Għad saqsejt għalfejn tara ċertu qaħwa kemm jużhom il-mulej u forsi tara lilek innifsek wara snin fi Kristu u bqajt staġnat fl-istess ilma. Tixrob biss mill-ftit li jfur minn ħadd ieħor. Għad saqsejt għalfejn il-bir ta' dak qed ifawwar u inti bil-kuċċarina tieħu naqasib xi kultant. Għad saqsejt għalfejn, għad saqsejt għad rajt fil-kelma talla li Alla m'għandux favoritizmi. Alla dak li għandu għal dak għandu għalik. Dak li għandu għal Kenneth Hagin għandu għalik. Dak li għandu għal Pastor Gordon għandu għalik. Kemm inti qed tinnota kemm ġieli studjajt il-ħajja ta' daw in-nies Alla. Ġieli rajt minn xiex kellhom jgħaddu biex illum il-mulej qed ifawrilhom il-ministri tagħhom b'kull tip ta' grazzja u qawwa u barka. Għax waħda minnhom għarfu li huma daqshekk qed jgħixu għalihom innifshom m'għadhomx inkatenati ma' din id-dinja immissa ir-rida talla iriduha f'din l-art. Huma perfetti u żgur li mhumiex. Però fl-ispirtu iva. Fl-ispirtu iva. U r-rida tagħhom hija wkoll qed tixxenna għal perfezzjoni. Ir-rida tagħhom it's yearning biex jagħtu glorja l-Alla. Iva ħajaqgħu. Għax immaġina kemm diffiċli meta dejjem għandek l-spotlights hawn qudiemi hawn għaddej dawl. Għandek ħajtek kollha sa jiena qiegħed hawnhekk ġiex minuti. Ħajtek kollha bi-spotlights fuqek. Daw in-nies kull ħaġa li jagħmlu dejjem bi-spotlight fuqhom. Jekk nisbalja jien ħafna mid-drabi ħadd ma ħajinduna. Imma kif jiżbalja bniedem minn daw ħadd tiġi augmented il-għala għax l-għajnejn qegħdin fuqhom. Ejja nitolbu għal daw in-nies l-aħwa. Ejja nitolbu għax dawk in-nies qegħdin f'post diffiċli. U iżjed ma jkunu magħruf għax ovvjament qed jużahom il-qawwa talla. Mhux għax huma qed jiġu promoted fis-saltna talla biex huma iżjed juru il-karattru talla. Tħalluhomx l-aħwa. Ejja nkunu dawk l-ewwel nies li nitolbu għal daw in-nies tal-mulej. Biex verament dawn jissaħħu u biex iva dejjem ikunu jistgħu jażlu it-tajjeb mill-ħażin. Għax mhux faċli tkun dejjem bil-kameras fuqek. Dejjem lesti biex joqtlulek il-karattru. Mhuwiex faċli, irid tkun verament il-qawwa talla. U għalhekk il-qawwa talla tkun fuqhom iżjed. Għax għandhom bżonn iżjed barka, għandhom bżonn iżjed saħħa, għandhom bżonn li jimmanifesta l-Ispirtu Santu. Għax kieku ma jkunx hekk daw in-nies kollha mkisra. Għax huma broken vessels bħali u bħalek. Come on. Jesus. Ejja nagħmlu commitment nitolbu għal dawk in-nies li qegħdin fuq il-limelight fejn qegħdin.
Nibdew mill-pastor tagħna li nirringrazzja lil Mulej pubblikament fuq Facebook, nirringrazzja l-Alla u nagħti glorja dejjem lilu int ħad toħodha kollha glorja Mulej. Grazzi tal-li tuża dan ir-raġel u anke l-mara tiegħu li ġibtom hawnhekk għal raġuni mhux biss niftħu klabb imma biex verament nixxejkjaw dan in-nazzjon għal glorja tal-Missier. Grazzi Mulej tal-li għamil dan. U nemmen li dan għadu l-bidu ta' dak li inta tittamel. U qed ngħidha pubblikalment għax nemmen li Iva il-kbir għadu ġej f'isem il-Mulej. Halleluja. Grazzi Mulej għal-jum. Il-Mulej irid jagħmel minnek xmajjar ta' ilma ħaj. Daqshekk kuċċarini. Irid jagħmel minnek xmajjar ta' ilma ħaj. Minnek Iva. Id-deċiżjoni għandha tkun waħda li ma tħares iżjed lura. Tħares iżjed lura m'hemm xejn għalik fil-ħajja l-antika. Li tista' tieħu ġid minnha. Ġesu qal f'Mattew 9. Ħadd ma jraqqa libsa qadima biċċa drab ġdida għax inkella ir-ruqa sellet il-libsa u t-tiċrita tikber. Anqas ma jqiedu l-imbit il-ġdid fid-damiġġjani il-qodma tal-ġild għax inkella d-damiġġjani jinfaqgħu l-imbit jinxteret u d-damiġġjani jintilfu. Dak li hemm fl-antik dak li l-ħajja li inti sallabt m'hemm xejn minna li huwa tajjeb għalik illum. Inti llum kreazzjoni ġdida, l-antik għadda, il-ġdid jagħtaw. Bekk ħarsitna il-focus tagħna, l-attenzjoni totali tagħna titkun fuq Ġesu Kristu biss huwa l-standard. Iva, niffollowjaw il-leaders tagħna, nirrispettaw il-leaders tagħna, nimxu fuq il-viżjoni tal-leaders tagħna għax il-Mulej tefana taħtom. Però fl-aħħar mill-aħħar għax nafu wkoll li huma qed jimxu wara l-Mulej. Jiġifieri hekk qed nimxu warahom għax qed jimxu wara l-Mulej. U grazzi Mulej dik hija r-realtà River of Love. Hallelujah. Thank you Jesus. Ftakru waħwa, ma nħarsux lura. Ftakru di. Għax ħarset lura il-mara tal-Lot saret statwa tal-Melħ. Baqgħet tixxenna għal dak li kien hemm fil-passat. Saret statwa tal-Melħ. Dik ġiet useful? Isimgħu di. Għax ħarsu lura l-poplu ta' Izrael ma daħlux fl-art imweda. Nerġa' ngħidha. Għax ħarsu lura l-poplu ta' Izrael ma daħlux fl-art imweda. Fejn tħares illum inti? Fejn tħares? U lura m'hemm xejn għalik jgħod. Ħalli l-passat bħala l-allim tiegħek. U hu l-esperjenzi biex int ma terġax tiżbalja dak il-passat l-affarijiet. Il-futur tiegħek jismu Ġesu Kristu. Il-futur, il-preżent tiegħek, your being, kull nifs li tieħu huwa Ġesu Kristu. Breathe Jesus. Inhale, exhale Jesus. Dik hija ir-rieda, dik hija verament il-pjan. Hemmhekk fejn ħanibdew bis-semi-solids issa. Meta inti tifhem li l-passat tiegħek għadda issa biss hemm il-futur. U mhuwiex xi treasure chest imsakkar ta' armi ma tridux. Għax ħajkollok ċavetta ħatiftaħ u terġa' tieħu xi ħaġa minn hemm.
Eħles mill-passat. Il-passat m'għandu xejn tajjeb għalik. Niftakru għal-ħwa. Mera l-inħarsu lura mhux għażla, irridu nimxu l-qudiem. Halleluja. Issa nafu li lil minn Kristu m'hemmx ħajja, it-triq tiegħu irridu nieħdu. Halleluja. Aħna maħniex imsejħin biex inkunu segwaċi ta' Kristu, followers ġifieri. Imma msejħa biex inkunu disċipli ta' Kristu. U din toħodda t-tieni punt. Id-disċiplina tfisser li jien irrid inħaddan fil-ħajja tiegħi ta' kuljum dawk il-partijiet tal-Bibja li lili ma tantx jew inħossni skomdu nagħmilhom. It's not about feelings. Mhijiex xi ktib tar-riċetti l-Bibja, jidi oġbitni, ħanoħodha ħanagħmilha għal dil-ġimgħa. Il-Bibja hija a whole package. A whole package. Ovvjament hemm ċertu affarijiet li ma joddux għalina għallum, però meta inti taqraħħa b'qalb miftuħa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, tifhem x'inhuma li joddu għalik u huma l. Trid ikollok dejjem iżomm moħħok sewwa in line mal-Ispirtu Santu u ma jkollok l-ebda aġenda oħra li tisma' mill-kelma mill-mulej innifsu. Amen. Issa, xem li ma joġbunix mill-Bibja, bħal ħobbu lill-ladu, ħobb lill-ladu tiegħek. Kemm sabiħa dik. Birek lil dawk li joboduk. Birek lil min jisħtek. Kemm ikolli raġun, ma jtinix id-dritt li ngħid kontra n-nies ta' Alla. Kemm toġobna dik? Kunu għafu. Ma dak li huwa debboli, il-mulej, dak li huwa debboli fil-ħajja tagħna. X'ina qabli inti ma teffettwakx it-tqasqis għax qatt ma tqasqas fuq ħadd. Imma jiena debbolizza tiegħi dik li nqasqas sewwa. Il-moment li jiena ma ddeċidejt għalhekk ridu nieħdu d-deċiżjoni. Iddeċidejt li ma nagħmilx iżjed, my weakness, God will exalt himself in my weakness. Alla ħajeżolta rilu nnifsu fid-djufija tiegħi u iva tiġi s-saħħa tiegħi mbagħad li tiġi testimonjanza għal ħaddieħor. Amen. Alleluja. Grazzi mulej. Thank you, Jesus. Dawn affarijiet li aħna ma jinżlunniex imma dak li jagħmel Kristu meta qrajtlek dawk ħobb il-ladu tiegħek, birek il-minsiħtek. Dawn huma kollha li Kristu ippersonifikhom mhux ġas qalhom. Kif aħna nkunu ddixxiplinati b'dan il-mod, hekk nibdew nużaw din il-qawwa li l-Ispirtu Santu iddepożita ġo fina. Jiġifieri, il-mument li ħankunu aligned ma' dawn l-affarijiet u nibdew nagħmluhom b'dixxiplina, b'commitment, hemmhekk fejn niftħu l-vit tal-Ispirtu Santu and he will flow into our being. Hekk inti trid risposta għal dak li inti ilek qed titlob, make sure li inti qiegħed aligned ma' dan kollu f'isem Ġesu. Halleluja. Disċiplu huwa dak li jagħmel dak li jimxi ma' sidu u josserva dak li jagħmel mill-viċin u jagħmlu hu. Ġifieri mhux biss qed tgħid what a nice preach, xi preach sabiħa di, imma disċiplu huwa dak li qed josserva lil sidu, qed jara kif qed jagħmel u jixxenna biex hu jagħmilha u tiġih l-opportunità biex jagħmilha. Amen. Il-pilastri tad-disċiplina x'inhuma? Imxi viċin mal-mulej biex billi taqra u timmedita fuq il-kelma. Dawn huma basics. Imma ma jkun hemmx daw il-basics m'għandekx fejn tibni. M'għandekx foundations. Imxi mal-mulejn billi jkollok ħin ta' talb. Bħalma għandek ħin għax-xogħol, hekk għandu jkollok ħin speċifikament għat-talb. U mhuwiex it-talba ta' malaj ta' qabel li kellek nitkellem, ħin li tfaħħar l-Alla, ħin li tqatta intimità in the closet
fejn inti tkun f'intimità miegħu biss. Il-bot mill-mobile, il-bot mill-mara, il-bot mill-raġel, int. Għalkemm it-tab fil-familja huwa essenzjali wkoll, imma dik xi ħaġa oħra. Sewwa? Ħin ta' qima fejn qed tattira iżjed minnu f'ħajtek. Ħin ta' ħima tqim l-Alla, tfittex tqimu mill-flok tgerger, għamel rezoluzzjoni llum minflok tgerger faħar l-Alla. Hemmhekk fejn taqtal ktajjen, hemmhekk fejn tattira l-preżenza tal-Alla fit-tifħir tiegħu, tal-poplu tiegħu u jattira ruħu għalihom. Halleluja. Ħin ta' xirka fejn għandek iċ-ċans timmatura għax qed jiġu mirfusa ħafna kallijiet. Għax fix-xirka fejn billi toqgħod tara God TV għalkemm nitlob ingrazzja l-Alla ta' dak il-ministeru li verament qed jagħmel ħafna ġid, grazzi missier ta' dak tip ta' ministeri. Imma inti taħseb li ħadd ikber billi toqgħod tara God TV. Ħajġibek, ħajqabbadlek in-nar huwa supplement, qishom il-vitamini però għandek bżonn tiekol. Għandek bżonn il-laħam, ma tistax tieħu vitamini biss, la nitkellmu fuq il-laħam. Tittieħu l-laħam, sewwa, tittieħu ċ-chicken, tittieħu l-affarijiet. Il-Knisja hija għandi il-Knisja lokali ġifieri fejn inti qed tixxierek fejn il-mulej ippjantak, hemmhekk għandek full supplement tal-vitamini kollha spiritwali. This is it. This is the real deal. U minn hawnhekk nistidinkom l-aħwa. Minn hawnhekk ħudu l-main meal tagħkom minn dal-pulptu. Għax Alla pjantakom hawn għal raġuni. Pjantana hawn għal raġuni. Dan huwa il-main dish. Xi kultant mur restorant tisma' preach oħra, però il-main meal minn hawn. Halleluja. Għax nistgħu nitqarqu. Nistgħu nitqarqu easy. Halleluja. Meta ngħidlek imxi viċin mal-mulej, mhux ġast isek qed tmur xi viżit tara l xi ħadd tara l-ommok il-ħadd, pereżempju. Timxi mal-mulej hija xi ħaġa konsistenti l-ħin kollu li inti tfittex il-mulej għal kull deċiżjoni, kull nifs li tieħu tispiċċa jgħidlu grazzi mulej ta' dan nifs. Dak il-mod. Halleluja. Bħal soldat id-disciplina. Soldat m'intix ħatoqgħod taraħ soldat kif suppost sewwa. M'intix ħataraħ da jiekol burgers minn filgħodu sa filgħaxija, jon kella hekk ikollu aptit u ma' training. Da ħajqum reġiment f'ħin tajjeb hawnhekk hawn anke pulizija jafu x'inhi disciplina, grazzi lej għalihom, halleluja u ta' kemm jipproteġġuna, grazzi Ġesu għalihom u nitlob barka fuqhom, halleluja. U iva, dawn jafu x'inhi disciplina, jafu li jridu jqumu, iridu ma jridux iridu jagħmlu ċertu affarijiet sewwa biex jibqgħu inform biex ikunu jistgħu jaqdu id-duties tagħhom. Aħna x'għan ninqas li aħna s-soldati tar-renju tal-mulej. X'għan ninqas. Però daw l-affarijiet nitfawhom on the back burner u nisbaljaw bil-kbir. Irridu nkunu ddixxiplinati ma' nfusna l-ħin kollu. Ħanaġġel imħabba l-ħin. Grazzi mulej, l-aħħar ftit. Grazzi Ġesu. Hawnhekk kont se nagħmel tixbieħa fit-tul, però mis-sena nidħol fit-tul. Però hija xi ħaġa sabiħa li tistudjaw il-karattru ta' Pietru. U di tagħmel id-differenza kollha. Il-karattru ta' Pietru li kellu bżonn jitkisser biex Alla jużah. Pietru kien l-ewwel wieħed li il-mulej meta għallhom jiena qatt jiġu u joħduni u mbagħad immut speċi beda jispjegalhom kif ħajsir l-affari. Pietru qallu ġibdu, qallu ma jkun qatt. Qallu jagħmlu lek hekk. Over my dead body tipo. Dak it-tip ta' tituni uża. Tafx qallu għallu get thee behind me Satan, itlaq minn qudiemi. Xitan. Pietru. Sewwa, għax il-għala, dak il-ħin ma kienx qed jitkellem mhux jopera.
fir-revelazzjoni ta' minnu fi Kristu. Għallu xitan, imma l-attitudni tiegħu. Pietru kien dak li xejjer il-xabla biex jaqtaw id-nejn is-soldat. Għallu neħja minn hemm b'fejqu, all right. Imma għaraf. Tibda tara Pietru kemm kellu l-jien qawwi bniedem ta' karattru kbir, li Alla rid juża dak il-karattru, però it needed to be broken. Bħalma jagħmlu żwiemel. Jaraw żiemel potenzjal qawwi, they need to break his character biex ikun immansa biex niftehmu. Kristu rid jimmansah biex jużah il-Pietru. Sewwa? U mbagħad tara aqraw, ġifieri aqraw Luqa 22, ma nistax nidħol fihom bħalissa mħabba l-ħin. Però mbagħad tinduna meta Pietru tradixxa l-mulej. Qallu jien ħanitla miegħek fejn tkun inti nkun jien, m'għandekx ċans li nitilqek. Paraphrasing. Sewwa? Qallu int ħatitradini. 3 darbit qabel ma jidden is-serduq. X'nitradijien min jaf. Ta' wara l-amplified version tagħha l-biċċa. Però ħanispjegalkom di. Hekk sar. Fil-fatt hekk sar. U meta sar hekk, Pietru he broke down. How he broke down? Fluqa jgħidlek ħares leħ il-mulej. Meta kien ġej kundannat, idden is-serduq il-mulej ħares lej Pietru. Pierced his heart. Lanza. Min jaf dak il-ħin, he was broken. Kienet dik il-ħin li Pietru biddel il-karattru totalment tiegħu. U narfuha minn xiex li meta reġa' xox tal-mulej u raħ warfu u telaq jiġri ġol ilma, għallu dak is-sit tara ġmar dan għadu b'gilt tal-bliħ fuqu li dan tradixxa l-sidu mar u għallu wara ftit wara l-kielwe għallu inti tħobni, Ġesu għallu. U meta għallu inti tħobni, ħanajdilkom eżatta xija paraphrasing di. Ma rridx inkun eżatt, rrid inkun eżatt fiha. Malajdi, di biss u daqshekk ħanqafaw. Halleluja, grazzi mulej. Grazzi mulej ta' di. Mela, għallu Grazzi Ġesu. Resta, mela, għallu hekk. Staqsa x'mun Pietru ibben Ġwanni, inti tħobbni iżjed minn daw? Jiġifieri, paraphrasing, meta għalhekk Kristu qal b'dal mod, iżjed milli jħobbuni daw bil-ħsieb, bl-intenzjoni, bid-devozzjoni spiritwali, kif wieħed iħobb il-missier, hekk qallu Kristu, dik l-intenzjoni kif użaħħa l-kelma bil-Grik. Sewwa? Pietru wieġbu iva mulej. Inti taf li nħobbok u l-mod kif nrisponda d-darba għalhekk li għandi imħabba kbira bħala ħabib tal-qalb, sorry. Ġifieri Pietru qallu, mela liħor qallu tħobbni iżjed minn daw u tħobbni bil-imħabba ta' missier u qallu inħobbok bħala ħabib tal-qalb. Pietru l-antik li ma kien xadu broken kien jgħidlu jien inħobbok iżjed minn daw kollha u ma ħadd iżjed iħobbok minni. Però qalbu maqsuma ta' Pietru u ġi in line ma' rrida talla u milja ruħu kisser il-jien bil-qawwa tal-ispirtu talla, issa qallu missier jiena nħobbok bħala ħabib tal-qalb. Għax għaraf li ma jistax ikun li jħobb b'dak il-mod qatt m'għandux ir-revelazzjoni sħiħa, u tinsewx li Kristu kien għadu hemm, sewwa. Għadu ma kellux ir-revelazzjoni, imma d-darba għaraf il-vera mħabba.
U għadu nnutaw naqra l-imħabba ta' Kristu di ħana laqbija. Għalilu 3 darbiet. Kem tradiħ Pietru? Wow. L-imħabba ta' Kristu. Bella tradiħ 3 darbiet u saqsiħ 3 darbiet biex jikkanċella waħda it-tradimenti tiegħu u saqsiħ it-tielet darba. U f'daqqa waħda kien hemm dik ir-rikonċiljazzjoni li bidlet mhux biss ħajjet Pietru, imma bidlet l-istorja tal-umanità, halleluja. Grazzi Ġesu, halleluja. Dik hija t-tip ta' mħabba li Kristu joffri l-aħwa. Li iva aħna nitraduh, li iva aħna minna mitzbal, però Kristu qed jgħidilna inti tħobbni. X'ħan irrisponduh il-mulej? Amen. U dik li żbaħiva li Kristu jista' jirċievi minn għandek. Wow. B'dan il-ħsieb l-aħwa. Ejja narfu minn aħna fi Kristu. Però narfu minn aħna fi Kristu mhux bl-arroganza, għax inkella qasadna bdejna. Narfu fi Kristu il-moment li narfu l-umiltà vera x'inhi. Ejja nqumu naqabel wieqfa l-aħwa. Ejja nirringrazzjaw il-Missier. Grazzi mulej. Grazzi tal-maħfra tiegħek mulej. Grazzi mulej tal-li inti Missier Qaddis. You turn my mess into a message. Kemm inti kbir Missier Qaddis li inti tajtni l-opportunità mulej li naraf minn vera int Missier Qaddis. Aħfirli mulej ta' kemm inqastek. Aħfirli mulej ta' kemm il-darba ritta li taddi tiegħi u naf mulej li kienet ir-rida tiegħek l-aqwa waħda anki hekk ma tagħmilx sens għal dak il-ħin. Għax inti dejjem għandek l-istampa l-kbira quddiemek Missier Qaddis. Ejna mulej Missier Qaddis biex aħna mill-lum nieħdu deċiżjoni soda li ma nħarsux iżjed lura, imma nħarsu l-qudiem fil-preżenza tiegħek mulej. Li nħarsu biss il-qudiem u nagħmlu r-rida tiegħek biss, li nkunu dixxiplinati Missier Qaddis bl-aqwa mod. L-aqwa mod fis-sens li numiljaw ruħna u nridu biss ir-rida tiegħek f'ħajjitna, li iva żelu tagħna jdur kompassjoni għal ħaddieħor li naraw il-ħaddieħor aħjar minna, li naraw il-ħaddieħor jinbena fis-saltna tiegħek Missier Qaddis. Ejna Missier Qaddis li nkunu dixxiplinati. U t-tielet waħda mulej li ma tantx kelli ċans li tkellem waħda, imma ħanamilha f'forma ta' talba mulej, hija l-konsistenza Missier Qaddis. Li aħna nkunu konsistenti fik Missier Qaddis, li mhux nibdew il-ġirja u ma nispiċċawiex, mhijiex 100 meter race, imma hija maratona mulej. Li rridu nispiċċaw sal-aħħar mulej, però hemm premju kbir għal min jispiċċaha, halleluja, li laqqas biss nistgħu nimmaġinaw. Grazzi mulej. Tina qawwa li nkunu konsistenti, ejna li permezz tad-dixxiplina li nużaw bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek, aħna nibqgħu konsistenti kemm hekk inħossa u kemm hekk mhux inħossa mulej. Kemm jekk l-affarijiet qed jiġu skont nixtieq jiena u kemm hekk l-irwiefen kollha qed jinqalgħu kontrija, jien illum qed nagħmel deċiżjoni li nibqa' konsistenti mar-rida tiegħek perfectly aligned mulej. U iva knonqos inti Ġesu l-avukat tiegħi li qiegħed tinterċedi għalija u nirringrazzjak tal-li inti mhux biss taħfir li dnubieti imma tinsihom mulej. Grazzi Missier Qaddis. Għalhekk ejna mulej li llum niddeċidu li nifqu noqogħdu fuq il-ħalib, immissa l-mument li nagħmlu l-pass fil-fidi li nkunu verament dixxipli tiegħek, nkunu konsistenti għax iva inti mulej ħatuża din il-Knisja, ħatużaħħa bil-qawwa kollha, għandek pjana l-kull wieħed u waħda minna, dil-Knisja hija ssettjata b'mod apostoliku biex tilħaq l-erba' irkejjen ta' dil-art u lil minna f'isem Ġesu Kristu, halleluja. Grazzi Missier Qaddis.
Grazzi mulej ta' din id-dilka apostolika li tfajt fuq din il-Knisja. Grazzi mis-Sir Qaddis ta' kull met tagħmel. Immejna nifmu li aħna kirridu nkunu kbar fis-saltna Talla, irridu nkunu il-qaddej tal-qaddejja. Fissem Ġesu Kristu ta' dan, tina revelazzjoni mhux lilna biss imma kull minu parti minn din il-familja River of Love. Amen u amen. Halleluja! Nirringrazzjaw ukoll il-YouTube viewers, grazzi ukoll tal-li Iva kontu magħna. U jekk inti l-ewwel darba li qed tisma' dal-messaġġ u qed tisma' xi ħaġa l-ewwel darba li inti forsi għadek ma tajtx forsi ħajtek il-mulej u smajt dal-messaġġ, nemmen li qed tifhem kemm importanti li mingħajr Kristu m'hemmx ħajja ta' dejjem. Għalhekk l-ewwel pass li tittamel biex tibda tieħu l-ħalib huwa li tagħti ħajtek lil Ġesu u mhux biss tagħmlu s-sit mhux biss tagħmlu s-salvatur ta' ħajtek imma tagħmlu s-sit ukoll. Għalhekk iva illum jekk inti qatt għadek ma tajt ħajtek il-mulej, ħanistiednek titlob din it-talba miegħi. U għajda mill-qalb u ddikjaraħħa b'fommok importanti għax dak li tajt illum ħatgħix għada fih. Mis-Sir Qaddis, grazzi tal-li tajtni is-salvazzjoni tiegħek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu. Nitolbok maħfra ta' dnubit tiegħi u iva jiena llum niddikjara li ħanati ħajti lil Ġesu mhux biss bħala s-salvatur tiegħi imma bħala s-sit ta' kull erja ta' ħajti. Ejnijiet mis-Sir Qaddis biex ngħix ħajja li tagħtik il-glorja. Ejni mis-Sir Qaddis biex iva dak kollu li nagħmel issa mhux issa jien li ngħix imma int li tgħix fija u tini r-revelazzjoni tiegħek ta' min jiena fik. Għalhekk grazzi mulej ta' dan kollu. Dan nitlob f'isem Ġesu Kristu. Jekk inti tlabta l-ewwel darba, inti llum għandek ismek miktub fuq il-ktieb tal-ħajja ta' dejjem. U l-anġli qed jagħmlu festa għalik. M'għandhom bżonn masklan fuq, qed jagħmlu festa jitanqu jieħdu pjaċir, halleluja. Jekk int m'għandekx knisja u inti qiegħed ukoll f'din l-art, nistidinkom tiġu, aħna hawnhekk nintaqgħu kull nhar ta' erba' fis-seba', is-sibt fis-seba' ta' filgħaxija wkoll u l-ħadd fl-10 ta' filgħodu. Ejja ntaqa' magħna hawnhekk mhux biss ħassib ġema, ħassib familja li tħobbok, li tinkoraġġik, li tibnik u li flimkien mhux b'kompetizzjoni insaħħu l-wieħed il-ieħor. God bless you u l-mulej magħkom mal-familji tagħkom u iva nitlob għal dak kollu li inta temmen il-mulej għalih issa li ħajseħħ issa stess f'ħajtek f'isem Ġesu Kristu.